Nilqaw il-daw kolla li qed isegħuna mill-YouTube. Nilqawkom fostna, prepara l-Bibja fidejk. Halleluja, grazzi li qed iġġajnjana. Il-mulej żgur ħajbirkek, ħajbnik u ħajinkoraġġik il-lejla permezz tal-kelma tiegħu u għad iktar ma tkun l-istess f'isem Ġesu Kristu. Qabad il-Bibja fidejk u għejt miegħi mulej qaddis. Grazzi tal-imħabba kbira tiegħek. Għallimni mulej naraf il-verità. Għatini qalb ġenwina u safja għalik. Ġesu għallimni, għatini revelazzjoni u trasformazzjoni biex nsir nixbaħ dejjem lilek. Spiritu Santu, inti l-għallim tiegħi. Aħdem fija l-lejla u grazzi li għadt iktar ma nkun l-istess iktar f'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja, tista' tpoġġi bil-qiegħda. Grazzi Ġesu. Illum il-mulej poġġi li messaġġ propju għal daw iż-żminijiet. Ġewwa River of Love rajna madwar bejwet u ieħor, ovvjament qed dal-aħħar inni nuża l-istess numru, inni xi sena nuża l-istess numru, ma ġifieri naf iktar minn hekk. Imma iktar minn 5,000 ruħ jiġu River of Love u jagħtu ħajthom il-mulej. Il-maġġoranza tagħhom ma telqux għax jinnaf ma ġobhomx il-bisi jew għax ma jiffawnsenix personali jew xi ħaġa hekk. Ħafna minnhom il-maġġoranza tagħhom hija x-xitan fixkilhom. X'imkien ix-xitan fixkilhom. U Kristu jwissina li l-għadu ħajjiġi biex ifixklek. Ħanibda naqra good news l-ewwel u mbagħad naqlef għal bad news imma mbagħad nispiċċaw bil-good news. The good news hija Ġeremija 29 vers 11 u 12 hija li Alla għandu pjan u futur sabiħ għalik. Amen, Alla għandu pjan għal ħajtek. Inti m'intix just numru, inti uniku. Inti maħbub minn Alla l-fatt li Alla l-kreatur ħobbok, Alla poġġa jnejh fuqek għandu pjan għal ħajtek u jixtieq li int dan il-pjan twettqu. Amen. Int minn int Alla jħobbok, Alla għandu pjan għal ħajtek. Halleluja. Il-fatt dik biss, anke l-fatt li int qed tisma' dal-kliem li ma nemmen bl-ebda mod fil-kombinazzjoni, nemmen li Alla lilek għażlek. Int mażul. Int li għataw prezenti, intom li taraw dan il-YouTube messaġġ, imma għaw ħafna eluf li Alla jħobb u għażel u għadhom ma semawx u għadhom ma arfux. Għalhekk intom fost il-poplu privileġġjat il-fdal li Alla qed jaħdem bih bħalissa u Alla jixtieqlek kull ġid f'kull area f'ħajtek. Però issa we go to the bad news. Ix-xitan għandu pjan għal ħajtek. Id-demonju għandu pjan għal ħajtek. U jrid ifarkek, ikkisrek, jaqtalek qalbek, ineħħilek kull forma ta' tama minn ħajtek, iġelek tħossok li inti ma tiswal xejn, inti żejjed din id-dinja, inti Alla qatt ma jaħfillek dubietek, inti jagħtawnek żejjed u dak kollu li Alla jaħseb fuqek l-oppost jaħsbu fuqek id-demonju. U żgur ħatwettaq wieħed minn dawk il-pjanijiet. Ġwanni 10 vers 10, skrittura popolari. Ġesu jgħid jiena ġejt biex ikollok il-ħajja u l-ħajja iktar bil-kotra. Imma x-xitan jiġi bħal ħallil biex jisraq, biex ikkisser u biex joqtol. Dejjem hemm il-black and white, the light and the dark. Brothers and sisters, this is a reality you will never escape. Qatt min ħataħrab minn din ir-realtà. Id-demonju jekk ma twettaqx il-pjan ta' Alla, ħatwettaq il-pjan tiegħu. Ejt il-dak taħdik. Jekk ma twettaqx il-pjan ta' Alla, ħatwettaq il-pjan ta' demonju. Mela ma tistax tgħix nonchalant qisu xejn mhu xejn, qisu jekk il-fatalizmu fil-Kristjaneżmu ma jeżistix. Che sarà sarà
Whatever will be, will be. That's not the truth. That's a lie from Hollywood. You're from Italy. Jekk ma tagħmelx xejn, kull jum inti tittażel il-Kristu. Kull jum inti tittażel il-pjan ta' Alla. Kull jum, u l-mument li tiffejlja tażel il-pjan ta' Alla, id-demonju u l-infern jagħżluk. Min issa sakemm tmut, Alla għandu għajnejk fuqek. Però min issa sakemm tmut, id-demonju u l-infern għandu għajnejhom fuqek. U jew twettaq il-pjan ta' Alla l-Misier u tidħol fil-ġenna, u jew titwettaq il-pjan tad-demonju u tintefa' fl-abissi tal-infern għall-eternità. M'hemmx in between. And do not take this lightly. Because hell may not be in Pachelbel only. Hell visits churches. Ġifiri l-infern, affett ta' d-demonju, affett zina li ħajbeduk minn Alla, mux bil-fors mur Pachelbel biex jissibhom. Tista' tkun qed tmur komunità fejn il-kelma ta' Alla tiġi malma, imma inti ma tafx li l-infern ukoll bat l-ambaxxaturi tiegħu hemm. U jekk għalhekk tkun kapaċi tiddixxerni. Jekk hemm waħda mill-affarijiet li nitlob għalikom u li għandek titlob għal ħajtek hija mulej għatini l-erf bħalma qal Salamun. Għatini l-erf ħankun kapaċi niddixxerni. Eżis aħwa mhux kull min jissejjaħ Kristjan huwa ta' Alla. Anka Luċifru huwa Kristjan. Jiġi l-fellowship u jmur il-knejjes iktar minn Kristjani. Il-Bibja jafa ħafna iktar minn Kristjani. Jaf kif joperaw il-Kristjani, jaf x'buttuni jafas u jaf kif jużak bħala il-puppet tiegħu biex inti tagħmel l-aġenda tiegħu. I'm telling you, eżis aħwa, intom li kemm minnkom użiltu biex timxu mal-mulej, żamma għavna idej. Għada titterġa' tażel. Pitada titterġa' tażel. Pitada titterġa' tażel. Il-ġimgħa d-dieħla titterġa' tażel. Il-ġirja jasal ħafna bdewa u ftit jispiċċawha. U dal-messaġġ huwa għal min hu Kristjan u jixtieq jispiċċa t-ġrija tiegħu vittorjuża. Glorjuża, fil-glorja. Amen, halleluja. Grazzi Ġesu. Morru fi ktib tal-Lut kapitlu 12. Lut 12. Ibqa b'saħħtek sa tmiem. Ibqa b'saħħtek sal-aħħar ta' ħajtek. Jiena mhux qed ngħidlek li inti ħad tkun perfett u li inti qatt m'inti ħad iżbalja, però jekk taqa' aqbad widnejk stess ġebbi dal fuq u erġa' Jekk ismawni, ħafna mill-Kristjani huma aktar ħarxa magħhom infushom milli Alla huwa ħarex minnhom. Battuha dik. Ħafna mill-Kristjani huma iktar ħarxa magħhom infushom milli huwa Alla. U ħafna mill-Kristjani jaqgħu fin-nasba tax-xitan għax jaqgħu taħt kundanna għax żbaljajt, għax waqajt, is-salda ma ċċettanix. Fejna fil-Bibja di? Jekk tindem Alla jaċċettak. Infatti Alla qatt ma reġettak, infatti Alla qatt ma telqek, int tlaqtu. Minu l-infern mhux għax Alla telqu, minu l-infern għax telaq l-Alla. Alla m'għandux puppets, Alla għandu poplu li jrid mi relazzjoni ħajja miegħek kuljum. Kelmu, faħru, indirizzaħ,
itolbu, iddedika xogħolok lill-mulej, iddedika l-ġurnata tiegħek lill-mulej, jekk żbaljajt dak il-ħin stess. M'għandekx toqgħod għalfejn toqgħod tistenna il-ħass u s-salad, banka bl-ħass, għidlu mulej mhux qed inħossha imma sorry, aħfilli. Amen. Għax aħna maħniex imsejħin għal-ħajja tal-ħass, imma l-ħajja tal-fidi. Dik hija l-fidi. Xi tfisser fidi? Il-fidi tfisser jien tilaf li Alla qallek li jiena qatt ma nitilqek u qatt ma nabbandunak. Imma ma nħossix. Alla ma saqsekx jekk għandekx tħossha jew le, dak huwa fatt. Amen. Jiena wkoll ma nħoss il-gravità imma nwaħħal mal-art hija. U jekk ma tħossix inti just in case id għadek m'għandunajx imwaħħal magħha intu. Amen. Lut kapitlu 12 vers 1. La darba la aħna u koll għanna madwarna. Ek kbira ta' xhieda. Sħaba ek kbira ta' xhieda. Ejjew inwarbu minna kull xkil u kull min u kull dnub li malajr ifixkilna. Neħħi kull xkiel, neħħi dak kollu li jfixklek, jista' jkunu anka inverted commas ħbieb. Inħobb ngħidha u ħanerġa' ngħidha u Alla biss jaf kemm ma trid nerġa' ngħidha fil-futur. Alla meta jrid ibirkek u jagħtik promozzjoni jibatlek persuna. Meta d-demonju jrid ifixklek u jrid ikissrek jibatlek persuna. Atallem għaraf min huma dawk li ma mibitejn minn Alla biex lilek jolluk u jippromotjawk u għaraf dawk li ma mibgħuta mid-demonju biex lilek iħassruk, iniktuk, iqallawk u jpoġġulek il-vana ġo qalbek biex jibaxxuk u jkissulek ħajtek. Itallem għaraf minnhom min huma. Għaraf aħwa. Halleluja. U b'qalbna qawwija nibqaw niġru it-triq tal-prova u li għanna qoddimna u nżommu għajnejna merfuqa lejn Ġesu. Nżommu għajnejna merfuqa lejn Ġesu. Li minnu tibda u fih tintemm. Ħafna jibdew fih, imma mhux fih jintemmu. Li minna tibda u fih tintemm il-fidi tagħna. U li flok Elena li kellu quddiemu għad għas-salib bla xejn ma qis lajb tiegħu. U issa qiegħed fuq in-naħa tal-lemin tat-tron tal-Alla. Please, today li kieku Alla jagħtaw u fil-persuna, jgħataw fil-spiritu għat jitkellem minni, he would say these words to you, my son, I beg you, keep your eyes on me till the end. Li kieku Alla tjgħid dal-klim, tjgħid li ibni, binti, nitolbok bil-ħerqa, żomm għajnek fuqi u fuqi biss sal-aħħar. Alla ra miljuni jibdew it-tiġrija tal-fidi u miljuni ma jispaċċawx. Inti li għadek kif għażilt il-Kristu, inti li qed li jiena għatajt ħajti lill-Kristu, inti li qed li jiena ħanirġħad li nifsi narfa salibi u nimxi wara Ġesu Kristu. Inħobb il-ħuti nirrispettom imma jiena nimxi wara Ġesu Kristu. Għalhekk isimgħu niftakru meta kien hemm dak il-film ta' x'ismu dak kien? Ta' Da Vinci Code. Tiftakru Da Vinci Code? Meta kien ħareġ il-film ta' Da Vinci Code li huwa mimli gideb, ħrejjef, ħafna fuq il-gazzetti, anke fuq magazin, dew jgħidu ħafna ħajt fixklu fil-fidi. Min tfixkel fuq affarijiet bħal dak, qatt ma beda. Qatt ma beda.
Imma għaliex inti tidnejlek għaliex titfixkel. Kemm hawnkom ġieli ħadtu xi gambetta? Tidnejlek meta ħadta l-gambetta? Meta inti kont biex, jara, pereżempju, ħanejlek xi ġrilek. Ġieli ġrej hekk kontu jinnaf ħataqbad tal-linja jinnaf. U ġeja tal-linja u inti tmur tiġri taqbad il-baski u tmur tiġri u ħares ħadaġa u tħalġom blu ġar blu. Għaliex? Għax minn flok bħajt ħares lejn il-karozza tal-linja, ħarest l-ura. U għax ma zammejċ għajnek fuq fejn ritmur, tfixkilt. Meta Pietru, skrittura li nafuha ħafna Mattew 14, meta Ġesu sejjaħlu biex jimxi fuq l-ilma, xejn ma tbiddel u Pietru mexa fuq l-ilma. La r-riħ ma waqaf, jew batta, la l-mewġ ma waqaf, kollox baqa l-istess. Ma għax zammajnek fuq Ġesu, mexa. Il-moment li beda jħares, beda niżi. Mela iċċavetta kif inti tispiċċa din it-tiġrija b'suċċess u ma tispiċċax titfixkel, hija mhux tisma' lil dak, lil dik u lil dak, imma żomm għajnek biss fuq Ġesu, imwaħlin fuq Ġesu. Smajtu dak x'qalu fuqu? Le. X'kien? X'ma konċ qed nisimgħu ma nimportanix. Jien għajnejha fuq Ġesu. Għaliex meta xi ħadd jgħidlek x'isma' xi ħaġa, 99.9% hija xi biċċa ħmiġ. Kemm minnkom smajtu qabel ma ġejtu River of Love, kemm ifiqu nies River of Love, kemm ħajjiet jinbidlu, jitrasformaw ruhom. Il-bieraħ għajt ma xaħat għalli rrit niġi River of Love, għax għalli għandi problema ta' droga, u għalli għax naf, u nut li ħammu l-programm, issa mux għetin maqdar il-programmi, jalla l-mulej birek il-programmi. Imma għal naf, li jemnaw ġewnis River of Love u l-mulej misrom għajitom u fi u mid-droga. Għatifmu? Amen. Bad news travel fast. Għax sfortunatament hemm ħafna newscasters. Fake news, mhux biss CNN, fake news jista' jkun fil-knisja, fil-komunità, fake news. U lilek ħawdek il-fake news, għax inti dak il-ħin li qed tisma' il-fake news, tfisser li inti neqqejt il-ħarsa tiegħek minn fuq Ġesu. Jiena xi kultant laqqas inkun naf x'qalu fuqi, xi ħadd ieħor li qed jisma' l-news għalija jiġi jgħidli. Għas inkun, għax fil-versen saġġertu bunda, għas importani. Min issa sa' kem jiġi Ġesu ħajibqaw jgħidu fuqi. U l-moment li tagħmel xi ħitt għal-Kristu int lest ruħek ħajaqbdu l-kanuni kollha jibdew jgħidu fuqek ukoll. Avolja m'hemm bżonn nkun xi ħitt, għandek iċ-ċirku tiegħek. Għam nies li qalu xi ħaġa fuqek. Li x'inti fuqek kemm hawn minnkom xi ħaġa qal fuqkom. U m'intix popolari, ħadd ma jaf bik, m'intix fuq YouTube. Kif qalu fuqek? Għax inti fejn aħna jiex fid-dinja. Li għaw ħafna nies that they love to gossip and to slander. Iħobbu jqasqsu u jfetxu u jħaltu borba bil-gideb diaboliku. Waħda mill-affarijiet li għenitni fil-ħajja ta' Kristjana, ta' Kristu, taf x'kienet? I mind my own business. That's the truth. Jekk pastor mara oħra, x'importani jiena. Jiena x'importani, jiena mhux wara l-pastor qed nimxi, jiena wara Kristu qed nimxi. Jekk pastor seraq xi flus bħalma jħobbu jgħidu fuq turrun nies, speċjalment meta jkunu mberkin u l-muleti żomm tix kemm jaqilgħu dal-ħmil fuq. Inti x'importak? Jekk seraq flus, jew seraq, jew ħamara, jew ħatifla, jew whatever, jew ħataf karozza, jew ħataf bank, jew ħataf naf is-Central Bank kollu, x'importak? Għalfejn daqshekk interessat li tkun taf dan il-ħmieġ u dan il-gideb. Taf xejn il-proverbi Malti hu?
There's always two sides to the story. Intom tafu li l-istess Ġuda li qal lil Kristu mulej dak il-fuju ħasra ma taħsibx li tkun daqsxejn ħali mhux kieku aħjar tajnieh lill-foqra Ġuda dan. Fl-istess nifs il-Bibja tgħidlek kienu stess li tababbas il-flus. Għadu attenti. Tibillawx kollox. Anzi, tibillaw xej, actually. Tiddejlek xi tabla? Min fil-ħodu fil-għaxija, ibla l-kelma. Ibla l-kelma min fil-ħodu fil-għaxija. Issa jekk inti xi ħadd iġi jgħidlek għax dak il-pastor qalibha lill-mara. Għejdli inti kif ħadd tkun taf vera jekk hux le? Kif ħadd tkun taf vera jekk hux le? Kif ħadd tkun taf? U inti għalli ġatek importa. Malta pastors għalbor il-mara kienaw. Pastors li messew il-flus u assisin kienaw. Assisin u l-ministri suppost għal-Vangelu babsu tfal kienaw. U jena xie importanti. L-importanti inti trid salva, inti trid salva, inti trid salva. Ma l-żomma jnek fuq il-mulej. Għaġaw la fajt il-xidan kollu jizom biex fiċklu. Żomma jnek fuq Kristu. Żomma jnek fuq Ġesu. Amen. Halleluja, isma minni. Isma mill-mulej. Mux minni, by the way, Lut, mux jina ktibtu. Żomma jnek fuq Ġesu. Halleluja. Grazzi mulej. Mela. Jekk inti titiżżomm sod sal-aħħar, titkun verament imħawwel fil-kelma tal-Alla. Kull ħaġa ġenwina li Alla għandu għalik, Satana għandu l-oppost tagħha. Isimgħuni aħwa, ix-xitan huwa makak, ix-xitan huwa laħaqlu ħafna, Bibja tgħidlek, imma x-xitan mhuwiex kreattiv, il-kreatur huwa Alla biss. Ix-xitan kull ma jagħmel jimita dak li Alla jagħmel u jikkorrompih. Mela jekk hemm barka li Alla għandu l-poplu tiegħu, ix-xitan jagħmel xi ħaġa opposta. Qed tifhmu? Allura, ix-xitan mhuwiex wise għax il-Bibja tgħidlek wise. Però jekk inti ta' Kristu l-Bibja tgħidlek l-ewwel Kontin kapitlu 2 tgħidlek inti għandek ħsieb Kristu, għandek moħħ Kristu. We have the mind of Christ. Meta jiena xi ħadd jgħiduli arax qalu fuq dan il-passer, arax qalu fuq din il-Papa. Tafu li qalu fuq il-Papa u ħajibqgħu jgħidu fuq il-Papa u jgħidu fuq il-pastors u jgħidu fuq ħuk u fuq hekk. X'important, ma rridx inkun naf. I don't care. I am busy taking care of my Father's business. Be busy taking care of the Father's business. Għax da kollu jiġi biex ifixklek. Da kollu jiġi biex ifixklek. Inti ara, bnidem jista' jgħidlek xi ħaġa. Jista' jgħixini. Il-dawk, per esempio, keċċawh mix-xogħol ta' miskin taf kemm kien raġel tajjeb. Kif taf? Għax daħaq lilek? Għax kien ħelu miegħek? Kif taf li kien raġel tajjeb? Forsi kien għażin u ma kienx qed jagħmel xogħlu. Faċli? Jiġru? Għalħin kollu. Imma għalik fuċċek inti fajnek jew raġel tajjeb. Sewwa. Mela, x'ħadd ma ħadd tkellem il-boss isma' dak raġel tajjeb ta' miskin għalfejn keċċejtu. Inti taf. Jista' jkun ma keċċeħ xejn, rid jitlaqu. Tafu li hemm nies li ma jkunu keċċi xejn fix-xogħol fil-knisja u jkunu tal-huma. Ikunu niżlu huma minn posthom. Tafu għadi? Imma x'tisma' ġeneralment il-pastor keċċihom. Taf kemm keċċejna nies mir-riverval aħna? F'14 sena tnejn minn nies. U kellna ġiex ta' ġifieri. Mela n-nies kollha telqu min, keċċihom il-pastor? Le. Tfixklu. Tfixklu. Għalhekk qgħod attent x'tisma'. Mind
your own business. Because you don't know the story. And really, it's none of your business to know it. Amen. Jina mmur fuq Vince u Carmen, ejdu la misma, għankom kelkom Kristjana ta' waqakom, taħdem għalix miex kien kħedċejtuwa. Kristjana jidjej li per esempio brother Vince, Kristjana sabiħa, mela jina tinħalla sa' mit-8 u diġini fid-8 u nofs. Umbat bħatej li għaxit t-tidju ċempel il-mami. Umbat għaxit titlaqna għakmini. Sena ftit għandu raġun għalix. Kħedċi għal-barra minnem, tifmu? Mela intax għax għandu titlu Kristjan, sar Kristu. Amen aħwa, int ma tkunx taf l-istorja u mandek qatt jinteressak biex tkun taf. Amen aħwa. Jekk għalmenu tixtieq daqshekk inti ansjus li tixtieq tkun taf, għalmenu jekk kellem lili. Qabli ħanejlek ma importa, mhux affarijiet tiegħek. U kważi jekk ngħidlek hekk ikun ta' ġid għalik. Amen. Halleluja. Isma' minni hija għax fil-ħajja dawn l-affarijiet kompli jiġru. Halleluja. Żomm għajnejk fuq Ġesu, ejt il-dak taħdejk, żomm għajnejk fuq Ġesu. Kemm hawn minnkom smajtu ruxmata nies fid-dinja Malta minn kull imkien, ta' ġifieri. Jattakkaw dak, jattakkaw qull-ieħor u jgħidulhom profeti folots. Kemm hawn minnkom smajtu fuq il-profeti folots? Tafu xi profeta fals Malta partikolari li jgħid li huwa Kristjan jew hi. Li jgħidu li huma Kristjani, għassaċ ma nafx profeti falsi. Per se fis-sens li huma fuq pulptu li huma profeti falsi u qed jitkellmu kontra Kristu. Li huma Kristjani, qed ngħid jiena ġifieri għandek lista reliġjonijiet oħra u hemm ħafna tal-infalz, orraj. Imma isimgħuni, taf li l-Iskrittura titkellem fuq profeti folots, għallima folots, aħwa folots, apostli folots, Kristjani folots. Taf li hemm Skrittura għal kull waħda minnhom daw? Għalix dejjem profeti. Ħanorikom xi ftit Skritturi. Għax il-persuna li titkellem bla doċ. Għalhekk qed ngħidilkom. Ħanejnek. Itallem l-Iskrittura. Itallem l-Iskrittura. Għax billi vitornataw ħafna affarijiet folots u ħafna drabi ma jkunux il-profeti vera tal-la il-folots, ħafna drabi ma dawk li jiġu kontra l-profeti tal-la li jkunu l-folots kontra l-Bibja. Amen? Hekk tgħid il-Bibja. Halleluja. Mela, morru fi ktib ta' Galatin kapitlu 2. Fl-Iskrittura, jekk inti titfittex fuq profeti folots vera, huma dawk li jinnegaw li Ġesu Kristu twilet liben talla fil-ġisem. Għandek l-ewwel Ġwanni 2 fejn titkellem fuqha vers 18 sa 23. Tgħidlek dawk kollha li jiġħdu Ġesu Kristu huwa il-Messija u li jiġħdu li huwa ġej mill-Missier u li Ġesu twilet fil-ġisem, dan huwa l-ispirtu tal-Antikrist. Ġifieri kontra Kristu Antikrist. Sewwa. Mela dawk it-tip ta' profeti folots għalik imma suppost għandhom ikunu ovvji. Għalija suppost ikunu ovvji. Naħseb m'għandix ħadmu l-fellowship tagħhom. Nies li qed jippratkaw apertament li Ġesu Kristu mhux liben Alla u ma ġiex minn Alla, ma naħsibx ħadmu l-fellowship tagħhom. Allora dawk huma faċli tarafu. Imma l-profeti folots li jmorru l-knejjes Kristjani kif ħa tarafu? Tidnejlek xi ħaġa dik kienet revelazzjoni għalija. Il-profeti folots, l-allima folots, l-apostli folots, l-aħwa folots, daw kollha hemm xi ħaġa komuni fuqhom. Mhux waħda, ħaġa waħda, imma waħda żgur komuni. Tidnejlek kollha appuntaw lilhom infushom hemm. Appuntaw lilhom infushom apostli. Appuntaw lilhom infushom profeti, appuntaw lilhom infushom għallima, appuntaw lilhom infushom bħala aħwa bi Kristu. Kollha jkunu appuntaw self-appointed.
Il-profeti tal-Alla qatt ma jkunu self-appointed. Il-profeta tal-Alla il-għallim tal-Alla qatt ma jkun self-appointed. Il-pastor tal-Alla qatt ma jkun self-appointed. Għalhekk meta tisimgħu preachings, ħanidkom intom għax nixtieq ngħid lil dawk li intkom żgħar fil-mulej. Meta tisimgħu preachings u meta tfittxu knisja, ovvjament intom ta' River of Love, ma tkom għalfejn tfittxu mkien iktar. I believe you are actually part of the best. Hallelujah. Imma meta ħanitkellem għal dawk li huma fuq il-YouTube, inta tfittex knisja. Tmux knisja fej m'hemmx il-pastor kien appuntat minn xi ħadd fuqu. Jekk il-pastor, xi ħadd minn dan il-pastor, kisser xi knisja, firex xi knisja, jew qabad xi grupp minn xi knisja u beda grupp magħhom u wara ftit beda jgħidulu pastor, dak huwa pastor fals. Imma taf kemm jgħallem tajjeb? Ara jiena min ix-xef imma bajda naqlilek. Salzed naqlilek, il-bacon naqlilek. Jiġifieri u allura bda seksir ċef. Kemm minnkom verament studjajtu ċef? Olli dek, hawn xi studja ċef? Għajax naf naqla l-bajda u t-salzet u naqqa baked beans, nsir ċef daqshekk. Ħanejlkom aħwa. ċertu kristjani li jagħmluha ta'allima tal-kelma tal-Alla, hekk huma. Qed jaqlu t-salzett u l-bajt u l-piżelli mhumiex għallima tal-Alla, huma self-appointed. In the Bible there's no such thing like that. Kull ministru tal-Alla fil-Knisja huwa dejjem appuntat minn xi ħadd fuqu. Isimgħuni, jekk xi ħadd huwa self-appointed, aħsbu, get your wheels turning. Why did he or she appointed themselves? Why? Għaliex? Għax forsi ma Alla ma permettix li jiġu appointed, allura ħana appunta li nifissi. Għattifmu? Meta inti aħna fil-Knisja tagħna ġewwa River of Love u l-Ministru tagħna aħna nemmnu biex nemmnu xejn il-Bibja l-ewwel Korintin kapitlu għandek l-ewwel Timotju 3 li kull min ix-xogħol jew ta' isqof jew ta' dak diaknu, u mbagħad fil-ewwel minn vers 8 l qudiem għandek anke dawk li jgħidulhom qabel ma jsiru diakni, aħna hawnhekk insejħulhom responsabbli dawk li jsiru qabel ma jsiru diakni. Ir-responsabbli għandhom żmien ta' testing, imma they have to prove faithful, loyal and obedient. Dak iż-żmien ta' testing. Mbagħad il-Bibja tgħidlek wara li jkun għadda mill-prova mbagħad appuntaħ diaknu jew elder jew pastor, mela min kienu xi ħadd li huwa kien responsabbli u qatt ma ġie appuntat dawk il-ministeri li sejħu l-iskrittura, issa jew żvija xalqu lill-Alla, jew id-dinja fixkithom. Jew kellha wkoll għax qatt ma kienu proven faithful. Ma ddewx mill-eżami tal-lista l-iskrittura titkellem fuq l-ewwel Timotju 3, ma ddewx minn dak l-eżami. Allora qatt ma ġew appuntati. Amen aħwa? Sa naftit, inti Alla l-Luċifru qallu jiena ħanpoġġik fuq il-ġenna, fuq l-anġel oħra biex tuħsib dik is-section. Luċifru ma kienx kuntent, rid section oħra, iktar għolja. Pożizzjoni tal-Alla. Amen aħwa? Be discernful. Illum il-ġurnata ħafna mill-Knisja Kristjani qed ngħidha dejjem fuq il-YouTube jgħidulek suppost kif il-ministeru tagħhom beda. Jekk m'għandhomx spiritual covering u bdew billi jagħmlu xogħol evangelizzazzjoni missjonarja telqu bil-barka jew ġew mibgħuta minn x'imkien, bħalma tgħid l-Iskrittura Atti kapitlu 6, daw mhumiex approvati minn Alla. Anka jekk kapaċi jsajru ikla tajba ta' salzett baked beans u fażola u beki. L-Iskrittura tgħidilka għodu attenti taġlux. Ġakbu 3 vers 1, x'tgħidlek l-Iskrittura? Taġlux biex tkunu għalliema tal-kelma tal-Alla. Għax min jgħallem il-kelma tal-Alla ħajjiġi ġudikat breqqa ħafna ikbar, il-ġudizzju jkun ħafna ikbar. Għaxu par kemm ħajkun iktar ikbar meta jibda jgħalmu l-erażijiet u l-ħmerijiet. Taf xejn l-Iskrittura l-ewwel Petru kapitlu 3 minn vers 15 qudiem tgħidlek għad-distruzzjoni tagħhom.
Però koll dawk li jgħalmu. Allura jekk inti tibqa' fuq triq vittorjuża, żomm għajnek fuq Ġesu eżda saħba. Galatin 2 vers 4, għana naraw x'inhu tgħidin. Galatin 2:4. Halleluja. Tgħidek, iżda minħabba f'xi wħud li riedu jiżattu aħwa foloz. Mela mhux profeti foloz, da aħwa foloz. Aħwa foloz, aħwa. Inti aħwa fals, inti hu fals, oħt fals. Mħabba aħwa foloz. Sawa, mela jissemmew l-aħwa foloz. Tieni Korintin kapitlu 11, vers 26, marru hemm. Tieni Korintin kapitlu 11. Dan il-messaġġ qed nagħmlu għalikom speċjalment li intkom bdejtu fil-mixja ta' Kristu. Ħatibqgħu sodi sal-aħħar. Halleluja. Tieni Korintin kapitlu 11. Tieni Korintin kapitlu 11. Intom tismaw għadik l-istorja ta' għandukun kienet fil-Ladybirds, meta konna żgħar, fil-kodba li kien hemm lupu u li prova jilħaq l-għeneb. Ta' ċawla? ċawla, għandna ċawl. Sewwa ġġaralu. Għallu dak qares ta' mhux tajjeb. Xi ħadd meta jkun affarijiet ikunu kollhom skop u ma jilħquhx, issa li dak ta' fuqhom jibda jgħidu dak mhux tajjeb. May God give you wisdom. And may God give you the fear of God. Tiru nkonten kapitlu 11, vers 26. Halleluja. 26. Tejtek. Le tieni Korintin, skużawni. 11, 26. 2 Corinthians 11, 26. Dawk l-apostli folots. Vers ta' għaxed naqra skużan, vers 13. Emmek tgħidilkom apostli folots, jissejħu apostli folots. Mela hemm apostli ġenwini u hemm apostli folots. Hemm aħwa ġenwini u hemm aħwa folots. Vers 26 tajt 26 titkellem fuq għamil 20-26. Issemma aħwa folots li apparti il-periklu li Pawlu għadda minnu, il-persekuzzjoni għadda minnu, mbagħad sab aħwa jiġu kontra Pawlu. Taf li kien hemm aħwa Kristjan, taf li kieku inti kont tgħix dak iż-żmien. Taħseb li kont tibqa' sod sal-aħħar. Kieku kont tgħix dak iż-żmien inti, taħseb li kont tibqa' fidil sal-aħħar. U di, qed tismagħhom il-Kristjani x'qed jgħidu fuq Pawlu. Kont bil-aħħa ta' Grizmek inti għax xi ħadd qal xi ħaġa fuq Pawlu kont tgħidi mela hekk qalu hekk. Qed tifhmuni aħwa. Are you understanding this? Dan għalfejn qed ngħidulkom. Pawlu l-estijal mexja tiegħu fil-glorja. Imma dawk li tfixklu għax semaw l-aħwa folots jiġu kontra Pawlu. X'ġara minnu? Dawk salvaw taħseb. Kemm għandek bżonn iżomm għajnek fuq Ġesu qalbi. Meta jiena jkun hemm xi ħadd fuq il-Facebook u jibda jitfa' l-valenu kontra aħwa, pastors, għalliema, huma minn huma. U anke politikanti, iddejjaqni. Taf x'nagħmel ġeneralment? Unfriend. Għaliex? Because I cannot be friends with somebody who's full of poison. Ma sax kun friends ma ġaħat li mim li valenu? Friends. Itfaw fl-ikel dak il-valenu ra kemm id-dumħaj. Amen. Mattew 24, anzi, morru Mattew 7, malaj.
Are you okay, boys and girls? Bħalma jgħid bi Stefan, hey boys, yay boys. All right boys. Anka l-guys ikunu tjaraw, brother, mhux il-boys biss. Mela. Matthew 7. Verse 15. Iftħu għajnejkom mill-profeti folot, għax dawn jiġu għandkom libsin tarajja. Għattaqra xal-bibjen ti? Il-bibja ta' konfejni, jaħwa. Mela. Aħjar tu għabibja, tu għabibja dik loħt. ċaħta ti għabibja fidej, ħatana di, għadok għadhom ġodda fil-mulej. Iftħu għajnejkom mill-profeti folot, li huma libsin ta' xiex? Ta' naċ. Ara, għaw pastors Malta, li nista' ngħidilkom kull rispett, mulej birikom, li ma fert li ma naqbilx magħhom f'kollox, imma ma nazzardax li huma bnejti huma profeti folot. La xandu l-Kristu, issa naf li forsi jem minnhom li forsi jazzardaw jgħidu fuq ħadd ieħor, imma jiena kieku ma nazzardax la qed jgħid li Ġesu Kristu huwa l-mulej u s-Salvatur, l-unika triq u naf li fuq dik tħollu torbot is-salvazzjoni kieku ma naqbadxhom u nxejjer profeti folot l-ewwel hemm. Sewwa, kieku ma nagħmilix. Imma hemm talim li ma naqbilx, hemm nies li huma karizmati jħobbu l-mulej, hemm talim li narax li mhux skutturali, imma ma nazzardax naqbad niġrejt profeti folot walla jew. That is not called the righteous judgment, Sewwa, ftakar li aħna Ġesu jgħidlek inti tarafhom mill-frott. Sewwa, għax inti sakemm is-siġra għadha ħajja, il-mulej jrid jiżbor is-siġra, jrid jiżbor għax jixtieq li kull siġra li tirrepreżenta l-ħajja tal-bniedem, kull siġra salva. Amen? Halleluja. Mela Mattew kapitlu 7 tgħid iftħu għajnejkom il-profeti folot għax dawn jiġu libsin ta' naċ u minn ġewwa jkunu l-pub ħattaf għax jagħmlu jkunu l-pub biex jaħtfu. Jaġbu naqtfu n-naċ. Kemm minnkom irċevejtu xi messaġġ fl-inbox tiegħek minn li valenu, għaw xi ħadd irċevejtu xi messaġġ fl-inbox tagħkom. Il-missier Alla kieku jagħmlu dak ix-xogħol. Aħwa, fil-ktib tal-Apokalissi, kapitlu Apokalissi 12, vers 12, tejtek kara, ħanedilkom fi klimi, imma ekku għal-konċett, ix-xitan niżel fuq l-art b'korla kbira, iġviri irrabjat waħda nobis. Għax jaf li żmien tiegħu huwa qasir. U jrid jaħtaf kemm jipprova jiflaħ naċ miegħu. Taf li x-xitan irrabjat għalik int? Taf li d-demonju irrabjat għalikom? Id-demonju irrabjat għalija, id-demonju irrabjat għalikom. Number one, meta inti qed tisma' l-kelma tal-Evanġelu, qed tikxiflu patattu. Sewwa. Għax ftakar li x-xitan għandu l-aġenda tiegħu u jrid jaħtfek biex itelliflek il-salvazzjoni. Ma meta tiġi taħt raj appuntat minn Alla mhux appunta lilu nnifsu. Appuntat minn dawk ta' fuqi, mhux jien appuntajt lil nnifsi. Anzi bil-kontra jiena ma rridx niġi appuntat. Jiena bil-kontra. Sewwa, u qed jixandalek il-kelma biex lilek salvalek ruħek, dak li tgħid li Lut kapitlu 13 vers 7 u 17. Dawk ta' fuqkom li Alla appunta fuqkom id-din hemm biex jissalvagwardjawkom u jieħdu ħsieb lil-ruħkom. Li kieku jgħallum il-muleka li seħli, mur il-ġenna, number one jgħidu għadbaqali tfazzar għaxir t-rabbijom fi Ġesu Kristu, għek ħajġri, neħx ħajja twila u ħajja mimlija frott ta' ġid. Sewa, imma r-raj irrit iżom żewġ affarijiet fideh. Plad blikel biex jitma l-naċ u bastun biex jagħti lil-pub.
qed tifhmu aħwa? Allura għodu attenti. Ħalli inti tispiċċa din it-tiġrija li Alla poġġa qudiemek, ħalli tirċievi dak li Alla għandu għalik ħas-salva. Issa jiena u inti diġà salvati jekk aħna l-Kristu, imma jekk titbijat minn Alla u tħalli l-valenu jidħol f'qalbek u inti sejr quddiem Alla qaddis, għejdli kif ħajaċċettak Alla. Għejdli kif Alla ħajaċċettak. Jiena din li nibża, jiena di li tgħaddi li quddiem għajnejha ta' spiss. Kif hawn nies li jazzardaw, jħamġu, jikdbu u jippuntaw u jiggosipjaw. Meta xi darba jrid jidher quddiem Alla. Kif ħatmur quddiem Alla waqt li fl-istess ħin inta takkuża lil ħuk kell-oħtok tħammex il dak. U ser quddiem Alla nispera mhix ħatmur b'sidrak miftuħ. I'm holy wkoll. And I'm righteousness in Christ Jesus. Inti right jew. Min jasal biex jagħmel hekk? Qed ngħidilkom biċ-ċertifikat imtektek u x-xitan iħħajġek jallu rasu. Żgur! Għax kieku jiena jkolli l-biża' Alla. Għalmen jekk ħanipprova nagħmel xi ħaġa, s'issa ħanipprova ma jekk ma tixtaf, baj. Si, baj, dak issa respondi l-Alla jien. Si. Xogħlu il-pastor jew minu Kristjan ta' vera jixtieq li jgħinek, il-Bibja tgħidlek jekk tara xi ħadd fejnu, imma jekk ma jridx jaf, that's it. Mhux kont kompli għamela Alla. Imma nħobbuh il-pastor, anke l-mara tiegħu nħobbuh ħafna. Nsew kif jispellu imħabba. Il-mulej ħenna liju. U l-mulej ħenna likom. Ħadd ma jsalva b'kombinazzjoni u ħadd ma jintilef b'kombinazzjoni. Kemm hawn nies ħbib tiegħek li anka kemm hawn close friends li anka Kristu kellu u telquh. Kemm Alla kellu close friends, ħbib u telquh. Titnejlek, jiena u inti msejħin biex ngħixu l-ħajja ta' Kristu tixbaħ il-Kristu. Right? Le? Jiena u inti suppost nimxu wara Kristu u nimitaw Kristu. Mela titnejlek xi ħaġa, dak kollu li jagħmlu l-Kristu, kollu jridu jagħmlu lilek. Gidbu fuqu, akkużawh fals, baduh, ajruh, min kollox. Dak, jekk kint vera ta' Kristu, aħna xi kwotajna fil-bidu dan is-sena, bħalma Kristu hu hekk aħna f'din id-dinja. Uj, dak kollu li Kristu għadda minnu, int ħaddi minnu. Però Alla tgħaddi, għax ħafna ma jgħaddux, jiġġarfu. Ovvjament, mhux kulħadd l-istess livell. Jiddependi x'tib ta' sejħa għandek. Jiddependi fejn il-mulej bagħtek, il-livell ta' dilka u grazzja li hemm fuq ħajtek. Sewwa? Imma żomm għajnejk fuq Ġesu Kristu. Żomm għajnejk fuq Ġesu Kristu. Hallelujah. You are destined for success. Alla lilek għamlek biex inti tkun id-destinat għas-suċċess. L-ewwel Korintin 13:55. Le, sorry, 15, sorry. Morru wara wadi. L-ewwel Korintin kapitlu 13:15. Praise and worship team, would you please come? L-ewwel Korintin 15 vers 13. Sorry, 15 sawa, 15. Vers l-aħħar skrittura. La titqarqux vers 33. Il-ħbebrija tħażina tħassar id-drawi tajba. Tfisser, ħbeberija ħażina, friends with
immoral people, nies bla morali, iħassru morali tajbin. Ġifieri inti qabel tkun għaddej tajjeb, imma jekk tagħmilha ma' nies li huma mhumiex ta' morali tajba, int tispiċċa bil-valenu tagħhom fik. And you become a carrier. You become a carrier. ħafna Kristjani ma jafux di. Jisimu il-valenu, they become a carrier, sakemm tiġi r-riħ u dak il-virus ifaqqas. Halleluja. Tinsaqat li maċiex int qiegħed tiddiddilja. Jiena u inti kontinwament niddiljaw ma' nies li huma dajfa. U inti wieħed minnhom. Aħna niddiljaw ma' nies dajfa. U inti wieħed minnhom, tinsiex di. Kun realistiku. Ipprepara, anke jekk ma tixtieqx taċċetta di bħala realtà, imma prepara li ħad tiġi imweġġa, ipprepara li ħad tiġi riġettat, ipprepara li ħad tiġi injorat, ipprepara li ħad tiġi offendut, ipprepara li ħad tiġi ittradut, ipprepara ġa kollu titgħaddi minnu hin. Il-Kristu għamlu l hekk jew le? Int bħalu. Jekk inti tiegħu int bħalu. Jekk inti tiddilja b'mod matur dawn it-testijiet li tgħaddi minnhom inti, Alla jpoġġi fuq il-grazzja. Tispiċċa tiġi timmatura fil-mulej. Issir iktar wiser. Tikber fl-erf, mhux fl-arfin, fl-erf, hemm differenza bejn l-erf u l-arfin. L-erf jiġi meta inti tkun kapaċi tiħħendilja s-sitwazzjoni bl-erf bil-biżat Alla. Meta tiħħendilja sitwazzjoni bħala Kristjan inti tikber fl-erf, wisdom. Knowledge by itself, the Bible says, fl-ewwel Korintin kapitlu 8, knowledge puffs up, l-arfin inefħek. Għalhekk jiena ma jimpressjonawniex in-nies jiġu jgħiduli għax jiena naf il-Bibbja, u għax inti m'għandek bżonn tallimni inti l-Bibbja. Dak huwa gburija qalbi. Inti mhux li tkun taf il-skrittura u l-vers, għalkemm tajjeb ir-revelazzjoni tal-qalb Alla tħabbat wara l-Bibbja. Min m'għandux revelazzjoni, l-istess Bibbja joqtlok bija. Min għandu l-qalb Alla tħabbat, l-istess Bibbja jibnik bija. Għażel il-ħbibarija tiegħek, ejdel dak taħdejk. Għażel ma' min tagħmilha. U tħallix il-kulħadd viċin tiegħek. Tħallix il-kulħadd viċin tiegħek. Jekk tgħaddi minn sitwazzjoni, sir Kristjan matur, mhux Kristjan mimli ħdura. Sir Kristjan matur itgħallem minna. Bl-Ingliż sejtek, do not become a bitter Christian, become a better Christian. Hallelujah. Thank you, Lord. Grazzi Ġesu. Inti ma tistax tikkontrolla x'jiġri lilek. Tista' tikkontrolla ma x'jiġri fik. Hallelujah. You cannot control what others do to you, but you can control what happens in you. Hallelujah. Int u Alla biss idin fil-kontroll tad-destin tagħkom. Ħadd iktar m'għandu l-kontroll tad-destin tiegħek. Odu attenti, għax dak li semmejtilkom ftit ilu, there are destiny robbers. There are destiny robbers sent by hell. Hemm nies li huma mibgħuta mill-infern li biex jisirqulek jiżvijawk id-destin Alla f'ħajtek. Odu attenti. Evita nies li huma f'ribellioni. Taf kif ikunu f'ribellioni? Tibda tisma' il-ħdura ħirġa'. Dawk nies f'ribellioni. Inti nies li huwa mimli bil-grazzja u l-imħabba u l-ħnina jitkellem. Le. Immaġina tgħidha jiġbaħ il-Kristu kif jitkellem. Nista' nimmaġina l-missier tas-sema jitkellem hekk kif qed jitkellem di jew kif qed jitkellem dan.
Mara, mux kull min jgħid jiena Kristjan, tgħid orajt mela ħan nisimgħu. Għodu attenti. Edna għarajna l-Skrittura, hemm profeti folot, hemm apostli folot, hemm allima folot, hemm aħwa folot, il-Bibja twissi fuqhom. U kollha jiġu mill-istess l-infern, u kollha jiġu mill-istess entità demonju, u kollha dejjem ikunu appuntati minnhom infushom. They are self-promoters. Evita nies bħal daw, nies li huma mimlin nuqqas ta' maħfra, nies li huma għandhom il-virus ġewwa fihom. Għax jispiċċaw jikkontaminaw lilek. Inti li kieku xi ħadd niġi ngħidlek isma' hemm raġel jew mara għandha virus jittieħed, kemm hawn minnkom tmorru tan-naqqa dak il-ħin? Għandha virus jittieħed li joqtlok f'24 sija. U m'hemmx kura. Kemm hawn minnkom tmorru tanquha tgħidlu ejja d-dar ieħu kafè nagħmlu flimkien għax. Kemm hawn tagħmlu hekk? Taħrab. Imma tgħidli passer jiena ma smajt ta' jew mort jew rajt m'għamlet li xejn. Inti ġejt carrier. Inti kull minti issa bħalissa inti carrier. Il-virus qed iġġorru. Imma dal-waqt it will soon break out. Żomm għajnejk fuq Ġesu Kristu. Qgħod attent minn dawk li jiġu ifessfsu fil-widnej. U mbagħad jgħidulek tgħidlu xejn il-pastor. La ma tixtejt il-pastor għaliex huwa tajjeb għalija. L-Iskrittura tgħidlek fl-ewwel Pietru daw it-tip ta' nies jiġbdu nies warajhom. Iridu l-pub ħatta fa jiġbdu jaħtfu n-nies l-erwieħ. U tal dawk l-erwieħ li qed jinfluwenzaw jkunu fixkil għalihom iridu jagħtu renda kont. Għodu attenti għax daw in-nies qed jittrenjawk lilek kif tkun Ġudas. Kif tkun bħal Absalom li tradixxa lil missieru, kif tkun bħal Delajla li tradixxet lil żewġa, kif tkun bħal Luċifru li tradixxa lil Alla Sidu. Dawn huma nies li jiżraw żrieraħ tar-ribelljoni. Ħanerġa' nfakkarkom xejn l-Iskrittura. Għandek l-ewwel Korintin kapitlu 5 tgħidlek li hemm ċertu dnubiet li Pawlu jsemmi, waħda minnhom hija l-gossip u dak li meta jiġi ifesfes. Jgħidlek daw in-nies tħalluhomx fil-ġemat tagħkom. Fl-ewwel Korintin kapitlu 5. Għandek fil-ktieb ta' Titu kapitlu 3, morru wara mħadara għadi. Titu 3. Titu 3, dan il-messaġġ għalik jekk inti tibqa' sod u fidil sal-aħħar. Bis please, don't take this lightly. Jiena llum xaqt titkellem fuq l-unur, imma l-mulej qalli għamel messaġġ kellimhom biex jibqgħu fidili sal-aħħar għax ħafna tiġġarfu. I want to warn you, Satan is not playing. Issa inti mod ir-rebħa għandek il-vittorja, imma kull jum tittażel li timxi dik il-vittorja. Kull jum tipproteġi qalbek. Kull jum tittoqgħod attent ma' min tagħmilha. Kull jum tittoqgħod attent x'tip ta' kumpanija tersaq lejk. Kull jum tittażel. Titu kapitlu 3. Halleluja. Vers 9. Din kelma żgura u jiena rridlek tisħaq fuqha. X'inhi di? Pawlu l-Apostlu qed jgħid lil Pastor Timothy. Isħaq fuq din il-kelma. Għajdilhom ta' spiss u issihom ta' spiss fuqha. U fuq dawn il-ħwejjeġ sabiex dawk li jemmnu falla jieħdu jsib li jkunu minn tal-ewwel fl-opri tajba. Danu sabiħ. U fejjidi għal-bnedmin, aħwa, qed ngħidilkom kif tkunu mħeġġa f'opri tajba. Aħfer, ħobb, għamel il-ġid, għatit il-ħuk, għatit kelma ta' kuraġġ, ibni l-oħtok, ibni l-ħuk. Dawk huma affarijiet li Alla imissulu qalbu, dak huwa natura tal-missier. Imma, isimgħu x'jgħid.
aħrab il-kwistjonijiet firħa. Kwistjonijiet firħa. U ġenealoġiji. U l-ġlied tilwim fuq liġi. Dawn kollha huma bla fejda u vojta ġifieri ma fihom xejn ta' ġid quddiem Alla. U huma bla sens u jaħlulek ħinek u jaħlulek ruħek u jaħlulek ħajtek. Bniedem li jġib il-firda widbu darba. Widbu darbtej. Umbat aħrab minnu. Mux mort intaqam jew għal-kafe. Jew maħħa. Aħrab minnu. Ta' fint li bniedem bħal dan u korrott. Mux xuk. Korrott. Ak mux uħtok. Korrotta. Jew karrotta. Medneb ikkundannat minnu nnifsu. Salvadda. Mela min iġib il-firda fil-bej il-kristjani, bej l-aħwa, u xollu jrid jifrex il-valenu u jkisser knisja u juqqad dubju u d-gerfix u l-konfuzjoni fl-imħuħ tal-aħwa, dak huwa xogħol tal-mule. Dak huwa xogħol tal-mule. Daw huma t-tip ta' nies li dejjem iġibu skuża, imma jiena għax qed naqbis għall-knisja. Għalhekk Alla għalek aqbis il-barra. Għax jiena qed nipproteġi l-knisja, Isa, għamna Alla ma kienx jaf bik. Aħwa, tibqa' sod fi Kristu. Tittamel bħal żwiemel. Tiġi tgħidli ġej, ma jimpurtanix. Żomm għajnek fuq Ġesu. Żomm għajnek fuq Ġesu. L-iskrittura tgħidlek fil-prib tal-Proverbi tindaħalx f'kwistjonijiet firħa. Jiena ma rridx inkun naf inti u tal-grocer x'importani. Jiena x'importani inti u ġralek ma dik ta' faċċata. X'importani. Bħala Kristjani jekk inti għandek bżonn għajnuna taf x'ħanejlek, tittaħfer, titlob għalihom u daqshekk. Xi kultant jekk inti tista' torihom li mħabba blo priorihom, jekk forsi ċertu nies qas iħalluk, allura xi tagħmel? Imxi bl-imħabba, imxi l-bogħod. Walk in love, but walk away. That's it. In-nies li jkomplu għax qed tfittxu vendetta f'qalbhom vendetta u f'qalbhom hemm il-mewt għax iridu joqtlu. Iridu joqtlu l-image, iridu joqtlu l-isem, iridu jweġġgħu, hemm qalbhom il-mewt. Ma jkollokx x'aqsam magħhom daw affarijiet serji da. Daw affarijiet serji. U jiena bħala l-pastor appuntat minn Alla, mhux appuntat minn innifsi, huwa fid-dmi li jiena nipprepara l-knisja għal dawn l-affarijiet. Daw minn dejjem kienu, id-din, u dejjem ħajbqaw. Dal-messaġġ nixtieq li tismgħuh ta' spiss. Dawk li intom ġodda fil-Kristjan, fil-mixja tagħkom fil-mulej. Ftakar, ix-xitan ħajprova jfixklek, ħajbatlek okkożjonijiet, żomm għajnek fuq Ġesu. Jekk taqa' erġa' qum. Jekk hu qed jitgħalbok il-għajnuna biex iqum għax ma jridx jibqa' fil-ħażen, għejnu. Jekk taraħ b'xi mod qed ifixkel lilek għajlu bye. Bye. That's it. Bye. Jekk xi ħadd ifixklek, gerrex, bye, jersaq lem, nitlaq lem. Alla kbir li jista' jsalvaħ minn għajrek, tħabbix rasek. Alla kbir biżejjed. Amen. Halleluja. Żomm għajnek fuq Ġesu. Ipproteġi qalbek. Żomm qalbek safja. Imxi fl-imħabba. U bħal mettek xi kultant ħajkollok timxi l-bot. Imma hija mħabba wkoll. Hija mħabba wkoll. Imma tibda tagħmel qatt valenu, tagħmel qatt vendetti. Tagħmelix biċċara li int għandek skop, għandek pjan li titweġġa, li titvalena u qed tagħmel vendetta. Ma l-ħaq ċaħta xi ħaġa allura mela ejja nagħmlu vendetta. U nimmanipulaw u niblackmailjaw. U Alla jiġġudikom fis-sem Ġesu Kristu ta' Nazaret, il-Bibja li naqrek tgħid.
Min jaf kemm talbu għalih il-Ġuda? Ma salvax imma dan. Ħanilkom għalhekk kemm il-darba wissejtkom daw il-ġimgħa dejtlieta. Meta inti tidħol f'ċertu dnub, qabli wara tgħid sorry, imma hemm ċertu sorry li ma jkunx biżżejjed is-sorry. Għax issa tant tkun inti għamil dannu, għejdli kif ħad tiġbor dak id-dannu kollu. Għejdli kif ħad għamil. Dik inħallija fidej Alla, imma kieku jiena jaqbad nil-biża' Alla. Ejja nitolbu waħwa. U jekk xi ħadd weġġek, itlob għalih, kapaċi jitlob għalih. Għamel xi ħaġa ta' ġid, mur kontra l-istin tiegħek, mur kontra dak li tħoss, għamel bħal ma għamel Kristu. Ftakar li mħallef wieħed biss-sem. Ftakar li Alla jgħidlek il-vendetta fidejja, ħalli fidi nara jien. Imxi bil-mħabba, imxi bil-fidi, żomm għajnejk fuq Ġesu, mhux moħħok fuq u f'oħtok u f'dak u f'dik, moħħok fil-mulej biss, ara inti tagħmel, ħares dawra madwarek. Jekk inti l-lum qiegħed hawn tgħidli pastor jiena għadni ma żilx il-Ġesu u l-lejla rrid nagħmel għażla l-akbar għażla ta' ħajti, rrid nażel il-Ġesu Kristu fil-ħajja tiegħi. Bis-serjetà ma da. Ħalli ngħidlek minn issa għal dawk li intom ħadażu l-Ġesu. Mhix ħadkun faċli, ħajkollok il-persekuzzjoni, ħajkollok min jiġi kontra tiegħek, però jekk inti vera tkun ta' Kristu, Alla jkun miegħek. U dak jekk Alla jkun miegħek, xejn ma ħajnixxi kontra tiegħek. Halleluja. Halleluja. U jekk jaqa' Kristjan tħabbix rasek dak mhux int kompli jimxi l-qoddim. Jekk taqa' Kristjana dik mhix int inżomm għajnejk fuq Ġesu Kristu. Hawn xi ħaġa li jista' jagħmilha kulħadd minn kull pożizzjoni. Talb, itlob. Talb għal dak li jkun. Itlob għal dik li tkun, itlob. Amen. Min il-lejla jixi li pastor il-lejla nixi nagħti ħajti li Ġesu Kristu għall-ewwel darba f'ħajti. Nixi li twilet minn ġdid, nixi nkun żgur li Ġesu ħafilli dnubieti u jiena jekk imut il-lejla jiena salvat. Nixi nkun żgur mulej. Ejni hawn xi ħadd jixi jkun żgur il-lejla jkun salvat il-lejla li dejk. Halleluja, grazzi Ġesu hemm wara, grazzi mulej tlieta. Halleluja, iktar. Min iktar tixi tagħti ħajtek il-Ġesu. Tixtieq tgħid il-Ġesu jsalvak, jaħfillek dnubietek, jiġi f'ħajtek u tibda ħajja ġdida mal-mulej. Min inti dik il-persuna, oli jdejk iktar. Oli jdejk, min iktar? Intom il-ġodda, halleluja, grazzi Ġesu, iktar, glorja l-mulej. Glorja lil Ġesu. Kulħadd iqum bil-wifqa. Daw kollha li olejtu jdejkom, jew supposta olejtu jdejkom, dit talba ħanitlob ejda minn qalbek. Ejda minn qalbek. Għattilet darba. Ejda minn qalbek. U ejda fommok. Ejda li tisma li l-ek nifsek tejda. Għala għajnejk u kolla kemmintkom u nistaw dejdu kolla fl-imkien anki inti fuq il-YouTube ejdi talba warajja minn qalbek issa stess. Misli Qaddis. Grazzi tal-kelma tijak. Grazzi li inti tant ħobni. Li ma tridnix nintilef. Mulej Qaddis, nemmen b'qalbi kollha li Ġesu inti biss l-unika salvatur li inti mittalija fuq is-salib u inti miet u rxuxtajt ma' tielet jum. Inti ħallast għadnu bit kollha tiegħi. Ġesu inti kissirt is-saħħta ta' fuq ħajti. Tajtni l-ħajja ta' dejjem. Uħfirt li dnubiti kollha. Mulej Ġesu. Imlini jissa stess bil-Spiritu Santu għallimni nħobb bħalma tħobb int bil-grazzja tiegħek għatini s-saħħa ħanżomm għajnejja fuq Ġesu Kristu u millum il-qoddim ngħid le lid-demonju, ngħid le lix-xitan, ngħid le lid-dnub u minn qalbi ngħidlek mulej iva lilek mulej. Grazzi tal-li salvajtni mulej. Grazzi tal-li ħfirt li d-nubietu u millum il-qoddim niddikjara li jiena ta' Ġesu Kristu u Ġesu Kristu għassit il-mulej u s-salvatur ta' ħajti. Użani mulej
u kisser kull xkiel minn fuq ħajti. Għatini l-għerf tijak. Iftaħ li għajnejja mulej. Ħalli nara madwari. Għatini qalb pura. Għatini qalb safja. Għatini qalb bħal tijak missier. Jina tijak Ġesu. Min qalbi nirringrazzjak. Spiritu Santu mlini. Użani. U għatini l-qawwa tijak. Biex millum il-qoddim. Nejx għalik mulej. Halleluja! Gloria lilek mulej! Jesus! Jesus! Xajt halleluja! Gloria mulej! Il-YouTube viewers, God bless you YouTube viewers. Il-paċi ma'kom narawkom is-sib, fis-seba ta' fraġija, il-ħadd fil-ħodu fl-10. God bless you YouTube.